Warajja x-xena famuża ta' Wiet il-Qlija, magħrufa aħjar ukoll bħala Chadwick Lakes. Nhar festa pubblika kienu għexieren ta' nies li ġew hawnhekk jammiraw is-sbuħija ta' din in-natura. Il-maniżel, fjuri u tzkuk jitbandlu maż-żiffa ħelwa ta' ġurnata xitwija u xi tinbiħa ta' kelb iterraq mażidu tul xi mogħdija. Din kienet melodija ta' kampanja li għal bosta nies tisboq kull ambjent ieħor li nsibu f'pajjiżna. F'ġurnata xitwija iżda b'waqtiet fejn ix-xemx xirfet barra sħab u dawlet il-post, is-sbuħija ta' Wiet il-Qlija ħarġet ferm. Dan il-post magħruf anke bħala Wiet il-Qlejja jew Chadwick Lakes isaħħar lil kulħadd minħabba li l-maġieri li għaddi tul il-ħitan tal-Ilquh mibnija mill-Ingliżi lejn tmiem is-seklu 17. Minkejja li għadna l-bot mill-ammont ta' xita li għandha tinżel matul dawn ix-xhur, wara n-nixfa tas-sena l-oħra, Chadwick Lakes qed jirkupraw sew. Il-fond tal-Irquh huwa għoli iżjed minn solar u partijiet minnhom tlew sew kif setgħu jaraw bosta li l-ors tagħhom huwa ġmiel tan-natura u xi passiġġata qalb il-kampanja. Bħallum wara dix-xita kollha li għamlet dal-lej speċjalment sabeħ ħafna hemmhekk hemm qishom waterfalls. Xi ħaġa żgħira. U ma tantx għandna Malta pajjiż niexef tista' tgħidu, ġifieri naħseb illum l-unika ċans li għandek biex wieħed jarahom daw il-speċi tal-majek għadajjarek naturali. Ma setax jonqos li nirmħu fotografu jieħu diversi ritratti fosthom ta' papra li bħal sabi mimli ħajja niżlet għall-avventura u xorbot mill-ilma li beda nieżel. U spjegalna l-fejn ifittex post bħal dan anki fi ġranet fejn in-nixfa tirrenja. Jiena nħobb ħafna n-natura u spiss niġi hawn meta ma jkunx hawn ilma. Noqgħod indur nisbed żrinċijiet, fjuri, gremxul differenti, kultant insib xi serb jew xi lifa meta jkun isħana, però ħallhom huwa veru sabiħ. Fuq nota differenti nnotajna wkoll paradoss li jġib l-istmerrija ta' dawk li għandhom għal qalbhom il-kampanja. Bla dubju post bħal dan ma jixtaqlux lil min bla skrupli ta' xejn jarmi bla doġġ. Madankollu Chadwick Lakes ta' bħalissa jagħtu pjaċir anki l-bdiewa li għandhom ir-raba saqwi f'dawn in-naħat. Għax jekk ilqgħu l-Malti jgħidlek is-sajf ta' San Marin il-bidja tifraħ bih, hekk ukoll il-bdiewa jifirħu meta jaraw lil maġej biex ibirkilhom l-ħxejjex u l-frott li jkabbru.